Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-aqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qoddiesa għar-Ruħ Roberto Ferrante. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, il-providenza tiegħek tqassam kollox bordni li qatt ma jinkiser. Fiċ-ċokontana nitolbu biex tbiet minna kull ħsara u tatina kull mawta fejda għalina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb ta' Tobit. Dak il-lejl tal-għajt il-50, wara li tfint il-mejjiet, jien, Tobit, nħsilt u mort fil-bitħa tad-dar u mteddejt taħt il-ħajt b'wiċċi mikxuf minħabba sħana. Ma ġinix frasi li kien hemm l-għasafar fil-ħajt ta' fuqi u ħmit sħun tagħhom waqa' fuq għajnejja u ġib li l-bjada fuqhom u jien mort għand it-tobba biex ifejquni. Iżda aktar ma kienu idewwuni, il-bjada aktar kienet tikber, sakemm għamejt għal kollox. U bqajt marid b'għajnejja għal 4 snin, u ħubti kollha elew għalija. Aħikar dam idur bija għal 2 snin, sakemm ma talaqx għal Elimajs. Dik il-ħabta Anna, Marti, kienet taħdem xi xogħlijiet tan-nisa u kienet tibathom għand Sidon u huma kienu jħallsuha. Darba minnhom fis-7 tax-xahar ta' Distru għatet in-nisġa u bagħtet tal-istidien u dan tawa l-ħlas kollu u miegħu tawa wkoll gidi għall-mejda. Malli daħlet id-dar, il-gidi beda jgħajjat. Sejjaħtilha u staqsejta, dan il-gidi minn fejn ġie? Mhux misruqux, erġa' teħli l-sidu. Ma nistgħux niklu xejn misruq. Imbagħad qaltli tawuli rigal mal-ħlas. Jiena ma mmintix u għedtilha tieħdu lura għand sidu. U jien stħajt floka għax għamlet dan u wieġbet. Fejn huma l-karitajiet tiegħek? Fejn huma l-opri tajba tiegħek? Jidher sew minn dak li ġie fuqek. Il-kelma tal-Mulej. Sar responsorjar u ngħidu flimkien. Qalbu qawwija min jittama fil-Mulej. Ħin il-bniedem li jibżam il-Mulej, li jitaxħaq ħafna bil-kmandamenti tiegħu, setan fuq l-art minn ikun nislu, niseliq tajbin ikun imbirek, ngħidu flimkien. Qalbu qawwija min jittama fil-Mulej. Xejn ma jibża minn aħbar ħażina, qalbu qawwija bit-tama tal-Mulej. Qalbu qawwija m'għandux minn xiex jibża, sa ma jara mexjin l-edewwa tiegħu ngħidu flimkien. Jittama fil-Mulej. Iqassam u jagħti lill-foqra għal dejjem tibqa' il-ġustizzja tiegħu. Rasu merfuwa bil-ġieħ ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-Missier tal-Glorja,
idawlilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien bagħtu għand Ġesu xi Fariżej u Erodjani biex jonżbuh f'xi kelma. Ġew u qalulu: Mgħallem, aħna nafu li inti raġel tħobb is-sewwa u li ma tħabber rasek b'ħadd għax lejn wiċċ ħadd ma tħares, imma t-triq ta' Alla tgħallimha kif tassewwi. Sewwa jew le li wieħed iħallas it-taxxa lil Ċesari? Għandna jew m'għandniex inħallsuha? Imma hu intebaħ bil-wiġġ ieħor tagħhom u qalilhom: Għaliex tridu tunżbuni? Newlu dinar ħanaraħ. Newlulu dinar u staqsihom: ta' min huwa dan il-wiċċ u din il-kidba? Qalulu: ta' Ċesari. Qalilhom imbagħad Ġesu: Għatu lil Ċesari dak li hu ta' Ċesari u lil Alla dak li hu ta' Alla. U staġbu ħafna bih. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu, il-kelma tal-mulej hija għalija u għalik għalina. Ħanitlaq ftit mill-ewwel frażi kif fetaħ dan il-Vanġelu. Bagħtu għand Ġesu xi Fariżej biex jonżbuh f'xi kelma. U kif tibda n-nasba? Aħna nafu li inti raġel tajjeb, li tħobb is-sewwa, li tħabber rasek bħadd lejn wiċċ ħadd ma tħares, imma triq ta' Alla tagħmilha. L-azzjoni ta' dawn in-nies diġà hija ħażina fija nfisha. Għax il-għan tagħhom telqu biex ifixkluh, biex jonżbuh. Kemm drabi aħna fir-relazzjonijiet tagħna inkunu verament nies ta' wiġġ ieħor. Xi drabi tfaħħar persuna għax taf li għandek bżonna. Kif huma r-relazzjonijiet tagħna ma' xulxin? Biex nonżbu lil xulxin, biex niġġudikaw lil xulxin, biex nidher li jien aħjar minnek. It-tieni punt, inħallsuha jew le it-taxxa. Illum qegħdin ngħixu f'mentalità f'dinja fejn is-serq hija xi ħaġa tajba. Għax ħadd ieħor jisraq mela nisraq jien ukoll. Għax ħadd ieħor jitlaq minn fuq ix-xogħol mela nitlaq jien ukoll. Il-mulej Ġesu mhux dan jgħallimna eżies. Rajnija anke l-ewwel qari fl-istorja ta' Tobit li l-martu għax iddubbat dak il-gidi jgħidilha dak sraqtu u le dak tawu li minħabba x-xogħol li nagħmel u ma emminiex u bata lura. U ħafna drabi aħna naqdu lil xulxin mhux b'sens ta' imħabba wirġulija lejk,
imma biex imbagħad nakkwista dak li rrid minn għandek. U fil-fond xjuri dan kollu eżies. Li qegħdin norbtu qalbna u ħajjitna mhux ma' Alla imma mal-munita ta' Ċesari. Għatu lil Ċesari dak li ju ta' Ċesari u lil Alla dak li ju ta' Alla. Jeħuti Eżies, nresqu it-talbit tagħna lil-Alla l-Missier u nitolbuh iqawwina fil-imħabba tiegħu. Kun mulej mal-Knisja tiegħek sabiex tkompli twasslilna il-valuri tal-Evanġelju, il-valuri tas-sinċerità. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal-mexxejja tad-dinja biex jarfu jaqdu il-missjoni tagħhom, mhux li jgvernaw u jaħkmu fuq il-popli, iżda li jaqdu il-popli u jaħdmu għal paċi fost il-popli kollha. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina il-koll biex il-kelma tiegħek tkun tassew il-kelma li ġalna ngħixu il-ħajja tagħna ta' kuljum imdawlin minna. Nitolbu. Tolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż inti tbierek il-familji tagħna, tagħti l-għajnuna meħtieġa lill-murda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. Ilqa' Missier Qaddiż dawn it-talbiet li din il-familja li nġabret madwarek, madwar il-mejda li jent ħejjejta għalina, qiegħda tressaqlek f'isima u f'isem ħutna l-koll. Għamel li l-koll kemm aħna induqu mill-imħabba gratuita tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Kollna tama fit-tjubitek mulej inresqu lejk l-offerti tagħna u nqeduhom fuq l-artal imqaddes. Għamel li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissafferu bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddiż, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox,
li jindbattulna bħala Salvaturu feddej, mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwilet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ ħdejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi jireġrad il-ħajr taħal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għal xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.
għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Mixxina mulej bl-Ispirtu Qaddis tiegħek, int li titmana bil-ġisem u d-dem ta' ibnek u għamel li aħna nistqarruk u nfaħruk mhux bil-fom u l-kliem biss, iżda bl-għemil u tassew biex jistoqilna nidħlu fis-saltna tas-sema bi Kristu Siedna. Kieku niftakru llum fl-emigranti tagħna noffru dawn it-tliet avamarijiet għalihom u għall-familji tagħhom. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.